paċi u ġid ħbib tiegħi. F'dan is-sitħat tal-Għid, fil-Vanġelu sejri n-nisma u dikjerazzjoni ta' Ġesu, meta jgħidilna ma nħallikomx il-tiema orfni. U min huma lill-tiema? Huma dawk li jkunu tilfu lill-ġenituri tagħhom. Illum il-Mulej tagħna Ġesu qed jgħidilna hekk. Għax hu għedna l-Ispirtu qaddis tiegħu li aħna rċevejnih fil-Mamudija. Li kif jgħidilna San Pawl fil-ittra tiegħu lir-Rumani? Jgħidilna li permezz tal-Ispirtu qaddis ta' Alla aħna sirna wlied adottivi tal-Missier. U b'hekk inkunu nistgħu ngħidu Abba Missier. Jiġifieri bil-lingwaġġ tagħna nistgħu ngħidu li huwa dadi jew inkella papà. Allura il-Missier tagħna tas-sema hija tfina. Il-Mulej tagħna Ġesu dak li wedna li sajatina l-adozzjoni ta' wlied Alla ħbib tiegħi. U allura aħna qatt ma nistgħu nkunu il-tiema u orfni għax għandna Missier li tant u tant iħobna. U nkunu nafu li aħna inħobbu lil dan il-Missier u li nħobbu lil Ibnu Ġesu fl-Ispirtu Santu kif jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd. Jekk aħna inżommu il-kelma tiegħu, jekk aħna namlu bil-qalb kollha il-kelma ta' Alla. Dak li jrid minna il-Mulej. Ħbib tiegħi, dan il-Vanġelu wkoll fakkarni f'dak li għamel San Franġisk tas-Sisi quddiem l-isqof u quddiem missieru. Meta huwa neżaq il-ħwejjeġ kollha u tom lill-missieru. U qal lill-missieru: Missier, sal-lum kont insejjaħlek Missier tal-Art. Imma millum il-qoddim b'mod qieles sejjer ngħid missierna li inti fis-smewwiet. U anki San Franġisk ġi konxju induna sewwa sew li huwa qatt u qatt mhux se jkun il-tim orfni il-għala għax kellu Missier li huwa fis-smewwiet. Bħalma għandna aħna l-koll ħbib tiegħi. Allura illum għandna x'nifirħu fil-Mulej. Li tagħna din l-aħbar it-tajba. Li aħna permezz tal-Ispirtu li rċevejna fil-Mamudija aħna sirna wlied Alla. U allura b'wiċċna minn quddiem nistgħu immorru għand dan il-Missier u ngħidulu pa dadi. Jew inkella kif jgħidilna San Pawl Abba. Wara kollox kif sejjaħlu Ġesu stess fl-Or ta' Getsemani meta talab bil-ħerqa biex jineħħi minn quddiemu dak il-kalċi ta' tbatija. U allura li l-Missieru sejjaħlu Abba Missier. Ħbib tiegħi, jalla nkunu denji ta' wlied il-Missier tagħna tas-sema. Nkunu denji meta aħna inħarsu il-kelma ta' Ibnu Ġesu. Jekk nagħmlu dan, il-Mulej jagħtina s-slim. Tislijiet mill-kunvent tagħna tal-Eċelle ġewwa Cortona l-Italja, ħbib. Saħħit, bħal dejjem kunu mbirkin u jekk Alla jrid niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Paċi u ġid.